Proġett li huwa l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu fl-Ewropa se jtejjeb il-kontroll fuq l-ilma tal-pjan biex jassigura l-kwalità tal-ilma u jnaqqas it-tniġġis minn kimiċi li jistgħu jinżlu fl-ilma. Malta is the first country in the world that implement such a system on a national scale with about 14 or 16 systems distributed over the whole country to give indications on the quality of the water infiltrating down and recharging the groundwater. Il-proġett qed isir b'kollaborazzjoni mal-kumpanija Sensoil li għall-moħħ wara din it-teknoloġija ta' monitoraġġ tal-ilma li se tiżgura l-kwalità u l-analiżi kontinwa tal-ilma tal-pjan. Waqt żjara fuqet mis-siti l-Ministru Mirjam Dalli rimarkat l-importanza ta' proġetti innovattivi bħal dan. Permezz ta' din it-teknoloġija ser ikollna l-opportunità li naċċertaw ruħna li jekk hemm tniġġis fl-ilma tal-pjan inkunu nistgħu nindirizzawh mal-ewwel u mhux inħallu ħafna snin jgħaddu. L-informazzjoni li se tasal minn din is-sistema qed tiffaċilita l-ħajja tal-bdiewa għaliex se jkunu informati b'mod aktar effiċjenti kif għandhom japplikaw il-fertilizzanti fuq l-uċuħ tar-raba tagħhom u anki kif jistgħu jifrankaw l-ilma b'tarif ibbażat fuq il-prattiċi eżistenti tagħhom li jippermettu aktar sostenibilità fis-settur. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Drindu għal-Toppardi qal li qed isiru numru ta' inizjattivi b'investiment ta' madwar 24 miljun euro biex iżid l-arfin tal-pubbliku dwar l-użu u l-importanza tal-ilma u tal-konservazzjoni ta' din ir-riżorsa. Dan il-proċess huwa parti minn numru ta' proġetti importanti li qegħdin isiru biex naraw kif ikollna konservazzjoni aktar tal-ilma, kif ukoll naraw illi ikollna użu aħjar tal-ilma u naraw x'kwalità ta' ilma qed ikollna.